Il-kap nazzjonalista Adrian Delija kompla bl-attakki tiegħu fuq l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u l-fazzjoni tiegħu. Intervistat fuq il-programm Disset fuq TVM dwar il-kriżi fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Delija qal li s-sitwazzjoni mhux sejra għall-ar. Jiena ma naħsibx li sejra mill-ħażin għall-ar għax meta Skont kif taqra s-sitwazzjoni, kulħadd għandu Mistoqsi jekk irnexxilux jaqqat il-partit warajh, Delija akkuża lil fazzjoni ta' Busuttil bl-inkwit intern li għandu fil-partit. Le, ma naħsibx li kont unifying factor għalissa fil-konfront biss ta' dawk illi l-unità fil-partit ma jridux. Delija qal li mhux minnu li deputati ewlenin fil-backbench tiegħu mhux qed jidhru miegħu fl-attivitajiet tal-partit. Il-front bench tiegħek li jinvolvi ħafna nies ta' ċertu stoffa, Simon Busuttil, Jason Azzopardi, Beppe Fenekadami, Mario De Marco, Carola Colina, dawna jisolawk anke fl-attivitajiet pubbliċi mhux ikunu miegħek. Naħseb li skorrett. Huwa żied jakkużhom li jaħsbu li jafu kollox u qal li kienu l-kaġuna t-telfit kbar li ġara bil-Partit Nazzjonalista. Mhux mingħand il-ftit MPs li tissemmi inti jew oħrajn li minflok ikollok il-ftit ġalk mamar li jaħsbu li jafu kollox u jiddettaw huma u għalhekk kien li l-Partit Nazzjonalista tilef żewġ elezzjonijiet massiċċi. Mistoqsi dwar l-attakk ta' Busuttil fil-konfront tal-qorti, Delija qal li rid jitkellem dwar il-kawżi tiegħu u mhux ta' Busuttil għax qal li tiegħu huma aktar importanti. Fl-istess waqt li stqarr li d-deċiżjoni tal-imħallef torbot u li huma jħobbxuża aġġettivi biex jiddeskrivi sentenzi tal-qorti, qal iżda li jekk Busuttil li kun irid l-appoġġ tal-partit lest li jesploraħ. U jekk ikun irid l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista nesplorawhom ukoll. Intant matul il-programm, il-ġurnalist veteran Godfrey Grima qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab f'qagħda diżastruża. Partit tiegħu diżastru. Qed jaħli l-enerġija, xaħat irid jispjegalu kif taħdem il-politika. Grima kellu kliem jibes ukoll għal fazzjoni ta' Simon Busuttil. Marajna daw l-attakki minn ġo partit għal-lider tagħhom. Saħaq li minkejja l-moġdit li Delija tantajja tbieħ mhux qed jirnexxielu jinfluwenza l-nies fih dan il-partit tiegħu u lanqas lin-nies hemm barra. Intant is-Sur Grima kellu kliem jibes għall-Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Mezzola u David Casa għall-emil tagħhom kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.